Żgħażagħ li twildu bejn l-2005 u l-2007 issa jistgħu japplikaw għal 6 xhur sħubija f'ġim imħallsa mill-Gvern. L-iskema li saret b'investiment ta' €2 miljun tnediet mill-Prim Ministru Robert Abela waqt attivitajiet fiżiċi għaż-żgħażagħ fil-Mediterranean College of Sport f'Birkirkara. Dr. Abela fisser din il-miżura bħala opportunità oħra favur ħajja ta' kwalità u li se tkompli x-xettel l-imħabba lejn l-isport u l-attività fiżika sa miż-żożija. Fl-iskema huma parteċipi 60 ġim minn madwar Malta u Għawdex fosthom dak ta' Montebello. Huwa importanti ħafna skemi bħal dawn li jintroduċu żgħażagħ għall-attività fiżika minn età żgħira kemm jista' jkun għax il-fatt li nibdew nagħmlu xi ħaġa minn età żgħira fejn anke l-ġisem għadu fil-żmien fejn l-iktar li jista' jara kambjament jgħinna biex anke l-qudiem il-ħsarat li jkollna għax nikbru ikunu anqas, intawlu aktar. Mill-miżura li tħabbret mill-Gvern fil-budget għal din is-sena se jgawdu madwar 12,000 żagħżugħ. Di bħala skema ħatejn ħafna lill-istudenti, għax pereżempju bl-istipendju m'għandekx biżejjed flus biex xi membership full on. Allura daw is-6 months ħajjinu ħafna. Ħalli tkun tista' li tipprova tara jekk titħajjar x'imbagħad tiġġemma ħalli further on tixi gym membership u kollox. Idea tajba għaż-żgħażagħ u tejna ħafna nikbru u niżviluppaw flimkien. Issa b'daw is-sitt xhur ħajtħajru aktar biex marru l-ġim u jkunu inqas obeżità f'Malta. Din l-iskema suppost ħajżdiedu iktar żgħażagħ fl-industrija ta' training worldiri naħseb hija tagħmel ħafna sens ta' xaw bżonn. Min-naħa tiegħu l-Ministru għall-Isport Clifton Grima qal li b'din l-iskema l-Gvern qed jagħti liż-żgħażagħ l-ispinta li għandhom bżonn biex jaslu ħajja aktar attiva u bilanċjata.